Sigurta massima u preżenza qawwija ta' pulizija hekk kif l-erba' filgħodu sar l-aċċess brabta mal-qtil ta' Christian Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejewski. Meta wasanna fil-post insegwu l-aċċess innutajna numru sostanzjali ta' uffiċjali tal-pulizija armati, drones li kienu qed jassu l-inħawi, kif ukoll kien hemm patrol boat tal-Forzi Armati ta' Malta viċin l-akwati. Preżenti għall-aċċess kien hemm ukoll l-akkużati, l-avukati involuti fil-ġuri, kif ukoll il-qraba taż-żewġ vittmi. Il-ġuri li issa daħal fit-tielet jum tiegħu huwa brabta mal-qtil tat-tabib Pandolfino li kellu 58 sena u Ivor Maciejewski li kellu 30 sena. Huma kienu nqatlu fit-18 ta' Awwissu tal-2020. L-Albaniż Daniel Muka ta' 30 sena u Viktor Dragomanski mill-Maċedonja ta' fuq jinsabu mixlin brabta mal-qtil taż-żewġ tirġiel u diversi akkużi oħra. Kien ftit wara d-9 ta' filgħodu tal-erba' meta l-ġurati erħewla lejn ir-residenza fejn il-koppja kienet ġiet maqtula u matul l-aċċess il-ġurati iddawru mal-post biex ikollhom stampa aħjar ta' kif seħħ il-każ dakinhar. Pandolfino kien instab mixħut mal-art minn tulu mejjed wara li kienu ġew sparati 5 tiri tan-nar leħ. Dan fil-waqt li Maciejewski kien instab mejjed fl-indana ta' fuq wara li kien intlaqat minn tir wieħed f'wiċċu. Iż-żewġ irġiel inqatlu kiesa ħubiered b'batt ta' tiri fid-dar tagħhom fejn Pandolfino kien għadu kemm wasal wara li kien ma' membri tal-familja għal-ikla li saret f'lukanda. Għaldaqstant il-qorti ordnat biex l-erba' Muka jittieħed fi triq loker għall-aċċess, iżda huwa rrifjuta li joħroġ mill-van waqt l-aċċess. L-uffiċjal tal-ħabs xehed li Muka l-erba' lanqas il-qorti marid imur. Il-problemi ma waqfux hemm u għal darb'oħra Muka rrifjuta li joqgħod fl-isbarra minkejja li l-qorti tagħtu iċ-ċans bl-akkużat jerġa' jsegwi s-seduta mill-kamra ta' wara l-awla. Imbagħad wara l-affarijiet ikkalmaw xi ftit xedet Valerie Mifsud li dak iż-żmien kienet surġent fl-assa ta' Taslima. Dwar xrat fuq ix-xena tad-delitti qalet li l-bib ta' residenza tal-vittmi kien magħluq. Il-pulizija nfetħitu b'żewġ daqqiet ta' sieq malli daħlet fir-residenza tal-vittmi rat li l-Pandolfino bla ħajja mimdud fl-art u wiċċu l-isfel taħtu kien hemm madira demm. Qalet ukoll li tkellmet ma' xhieda fil-post inkluż ma' tziju ta' Pandolfino li joqgħod fl-istess triq. Kienet marfa li 3 irġiel deru mixin pass maġġel u mbagħad telqu mill-post b'karozza bajda. Għalula wkoll li 3 irġiel kellhom maskli ma' wiċċhom u li wieħed minnhom kellu miegħu basket żgħir. Il-prosekuzzjoni fil-ġuri qed titmexxa mill-avukati Kevin Valletta u Marija Francesca Spiteri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukati Joe Giglio u Michela Giglio qed jidhru għal qraba taż-żewġ vittmi. L-avukat Josette Sultana qed tidher għal Muka fil-waqt l-avukati Jose Herrera u Elix Sherry Herrera qed jidhru għal Dragomanski.